l-ikbar gidba li għallimna u li għedna lill-irġiel dwar ir-relazzjonijiet. L-ikbar gidba hija proprju l-idea li raġel m'għandux jeqret, raġel m'għandux jaqsam l-emozzjonijiet tiegħu, raġel għandu jkun b'saħħtu dejjem u jipprovdi. U llum il-ġurnata qed naraw li din ma taħdimx, mhijiex vera, anzi r-riċerka u anke l-esperjenza qed turina li dak li jsaħħaħ relazzjoni hija li l-partners ikunu preżenti emozjonalment. Xi jfisser preżenti emozjonalment? Ifisser li meta l-partner għaddejja minn xi ħaġa, meta l-partner emozzjonata dwar xi ħaġa, kun hemmhekk isma' u ħalliha titkellem. U waqsam ukoll l-emozzjonijiet tiegħek dwar dak li għaddej inti minnu jew inkella anke għaddejjin flimkien. Nisma' ta' spiss koppja fejn jitkellem korriment u r-raġel meta tkellmu waħdu jgħidlek jiena ma jixnurija li jiena muġuħ għax irid nieħseb lilha. Mara u anke raġel ħajħossu ħafna aħjar jekk inti qed taqsam miegħu li inti wkoll qed tbati f'di sitwazzjoni għax hemmhekk qed toħloq bond emozjonali mal-partner tiegħek. Ma neħħi l-idea li inti għandek tkun b'saħħtek il-ħin kollu. Neħħi l-idea li inti għandek tipprovdi biss u taqsek. U ibda aqsam dak li qed tħoss u anke isma' l-partner tiegħek titkellem fuq dak jew dak li qed tħoss.